Meta faqqet il-pandemija, il-gvern faq 50 miljun euro u ġew salvati aktar minn 90,000 impjieg ta' ħaddiema u dawk li jaħdmu għal rashom. Il-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Silvio Xkembri, żaru rringrazzja lil ħaddiema kollha tal-Malta Enterprise li kellhom irwol importanti biex ifasslu skemi li permezz tagħhom ġew salvati l-impjiegi. Matul iż-żjara ġie spjegat kif il-ħaddiema kollha kienu lesti u preparati biex jaddattaw għal dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji u biex jipproċessaw eluf ta' applikazzjonijiet li ġew sottomessi lil Malta Enterprise. Minkejja l-pandemija, il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Gert Farrugia, spjega lil Prim Ministru li tmexxija tal-Malta Enterprise baqgħet iffukata biex tkompli tattira iżjed investiment barrani lejn pajjiżna, benefiċċju għall-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jkompli jkun ta' appoġġ għal ħaddiema u l-intrapriżi ta' pajjiżna biex f'qasir żmien jerġa' jkollhom sem ewlieni fit-tkabbir tal-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Ministru Silvio Xkembri ringrazzja lil ħaddiema kollha tal-Malta Enterprise li f'dawn l-aħħar xarejn wiġbu madwar 60,000 talba ta' għajnuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.